Waqt dibattitu organizzat mill-Awtorità tax-Xandir, il-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri qalet li l-prijorità tal-Partit Nazzjonalista bbażata fuq tliet temi: l-għoli tal-ħajja, it-trasport u l-ambjent. Dwar l-għoli tal-ħajja, Norma Camilleri qalet li l-Partit Nazzjonalista ħejja pjan siesa biex jiġġieled iż-żieda fil-prezzijiet li ma proposti qed jibqgħu jiġu njarati mill-Gvern Laburista. Iż-żieda tal-kola din m'għandix tkun taxxabbli. Għandu jkun hemm tax credits lil min ħaddem biex dan ma jkollux jerġa' jolli l-prezzijiet biex jagħmel tajjeb għaż-żieda tal-kola. Ikun maħluq anke fond nazzjonali biex nappoġġjaw lill-industrija li timporta jew tesporta u dan biex jagħmel tajjeb għall-ispejjeż illi ħallu l-impatt tal-għoli tal-ħajja. U naraw li jkun hemm mudell li jkollna mudell ekonomiku ġdid f'setturi ġodda illi jimmiraw għax-xogħlijiet ta' kwalità. Brabta ma' traffiku, Norma Camilleri qalet li fl-aħħar snin rajna sitwazzjoni li dejjem sejra l-ar, sitwazzjoni li qed twassal għal telf ta' ħin ta' kuljum. Minkejja illi jintefqu tant flus fit-toroq biex isiru x-xogħlijiet, ħafna toroq dan ma sarx ippjanar tajjeb. Ġiet diskussa wkoll inkjesta Vitens fejn il-kandidata nazzjonalista fakret fi ħtieġa li toħroġ il-verità kollha. Min m'għandux biża' mill-verità, min jemmen illi huwa fit-tajjeb, m'għandux jibża' illi toħroġ il-verità. Ma jistax jonqos li quddiem dan kollu l-ambjent ma jintesix, anzi jingħata priorità hekk kif qed jaffettwa s-saħħa mentali u fiżika ta' kull Malti wawċi. Rajna ftit ġimgħat ilu kif l-akbar multi li ħarġet l-era kienu propju lejn il-gvern. Għaliex dan qata' is-siġar. Is-siġar huma m'hemmx għalfejn tkun espert, imma hija normali illi tifhem illi s-siġar huma kanupew illi ħajtuk il-frisk, illi ħajtuk is-serħan mix-xemx illi diġà qed ikollna ħafna xemx qawwija bħalissa, allura aħna naqtawhom u l-kwalità tal-arja, l-ossiġnu minn fejn ħajjiġi. Kristin Mamo, għan Net News.